Il-proposta li għandna bħala Partit Nazzjonalista tfisser li ser ikollna l-aktar liġi b'saħħitha favur l-ambjent sabiex nipproteġu l-ambjent illi partit politiku f'Malta qatt preżenta quddiem il-Parlament. U jekk tidħol fis-seħħ din il-liġi u peress li ser tkun emenda kostituzzjonali ser ikun hemm bżonn iż-żewġ terzi tal-Parlament, jiġifieri kemm id-deputati tal-Oppożizzjoni li tresqu din il-proposta l-qudiem, però hemm bżonn ukoll tad-deputati tal-Gvern li jingħaqdu magħna f'din is-sejħa sabiex nagħtu l-ogħla livell ta' protezzjoni lill-ambjent. Ifisser illi qegħdin inpoġġu l-ambjent fuq l-ogħla pjattaforma illi għandna u tkun l-aktar liġi b'saħħitha favur il-protezzjoni tal-ambjent. Dan qalu Derin Karabot, il-kellem tal-Partit Nazzjonalista għall-Amministrazzjoni Pubblika fejn tkellem dwar l-abbozz ta' liġi li ser jiġi ppreżentat mill-Partit Nazzjonalista fil-Parlament sabiex jemenda l-Kostituzzjoni u jintroduċi għall-ewwel darba id-dritt tal-ambjent bħala dritt fundamentali tal-bniedem, dritt tal-ambjent san, nadif u sostenibbli. Derin Karabot rimarka kif sallum il-ġurnata hemm biss dikjarazzjoni li l-Gvern irid jipproteġi l-ambjent, dikjarazzjoni li ma tistax tiġi infurzata quddiem il-qorti. Għaldaqstant b'din l-emenda jingħata dritt tal-infurzar ta' dritt fundamentali tal-bniedem u allura l-ogħla livell ta' protezzjoni possibbli lill-ambjent. B'din l-emenda se ssir bidra radikali f'pajjiżna kemm dwar il-mod kif nipproteġu l-ambjent Malti, kif ukoll dwar skrutinju fuq id-deċiżjonijiet ambjentali tal-Gvern. Derin Karabot sostna li preżentament il-Partit Nazzjonalista ddejb konsultazzjoni pubblika ma' numru ta' għaqdiet ambjentali dwar kif tista' titjib l-amministrazzjoni pubblika f'dak li għandu x'jaqsam mal-ambjent. Konsultazzjoni li tiġbor 3 punti kruċjali. Id-definizzjoni aktar wiesa ta' xi tfisser verament il-kelma ambjent jingħata s-saħħa legali lill-NGOs, kunsilli lokali u l-kull minnu kapaċi li jieħu azzjoni kontra deċiżjonijiet li jittieħdu mill-Gvern u ċertezza sabiex il-qorti ser ikollha aktar saħħa li tieħu deċiżjonijiet li jwaqfu jew jipprevjenu azzjonijiet ambjentali li jistgħu jagħmlu ħsara lilna. Min-naħa tiegħu Stanley Zammit, il-kelliem tal-Partit Nazzjonalista l-ippjanar, sostna li l-konsultazzjoni pubblika hija riżultat ta' proċess ta' dialogu li l-Partit Nazzjonalista nneda u ta' kuljum qed isaħħaħ sabiex mhux biss iġeddet il-politika tiegħu dwar l-ippjanar u l-ambjent imma wkoll jindirizza bis-serjetà u bil-fatti problemi kbar u immedjati li qed jolqtu dan is-settur. B'dan li qed jipproponi l-Partit Nazzjonalista mhux biss qiegħed juri l-impenn favur il-kwalità ta' ħajja aħjar għal Maltin u l-Awċin kollha tal-lum u ta' għada, imma wkoll qiegħed jieħu azzjoni konkreta sabiex verament jiġi salvagwardjat l-ambjent fis-sens wiesa u komplet tiegħu. Qed jagħti awtonomija ta' vera lill-proċessar tal-ippjanar, qed jintroduċi il-kontabilità u r-responsabilità mill-Gvern u mill-awtoritajiet fi kwistjonijiet ambjentali u qiegħed isaħħaħ b'mod prattiku u effettiv l-involviment pubbliku fil-governanza ambjentali. Il-kellim tal-Partit Nazzjonalista l-Ambjent Janice Ketkuti insistiet li l-iskop tal-Partit Nazzjonalista u li jkun il-vuċi għal dawk kollha li għandhom qalbhom l-ambjent u nilħu l-miri tal-bqija tal-Unjoni Ewropea billi nkunu l-ewwel kontinent fid-dinja li jkun climate neutral, innaqsu l-emissjonijiet li jħammġu l-ambjent, naraw li jkun hemm introduzzjoni ta' Green Deal b'miżuri varji li joħolqu aktar effiċjenza fl-enerġija u nersqu aktar lejn ekonomija ħadra. Il-partit tagħna dejjem kien jina ngħidlu pioneer f'dan kollu, dejjem kien partit illi l-ambjent ipoġġih bħala wieħed mill-ikbar pilastri tiegħu fil-politika kollha li aħna minna s'issa u li beħsiebna nkomplu nagħmlu. Tajna importanza kbira l-ESGs kien hemm min kważi ridikolana fuq din il-ħaġa, però llum bi pjaċir ngħid illi qegħdin isegwuna anke hawnhekk. Aħna wara kollox l-ambjent irriduh jaħdem common good għal kulħadd, mhux importanti min jieħu deċiżjonijiet l-aqwa li ħsibna fihom u li nstmajna u li dawn is-sedin jittieħdu. Importanti illi meta wieħed jagħti din l-importanza lill-ESGs, id-deċiżjonijiet ma jkunux propjament finanzjarji, iżda fl-aħħar nett jagħtu dik id-differenza sostenibbli l-investimenti għal kwalità ta' ħajja aħjar. Janice Ketkuti fakret kif it-tniġġis tal-arja hija kwistjoni li qiegħda tinkwita lil kull faxxa tas-soċjetà. Fil-fatt fl-aħħar xhur rajna li 90% taż-żgħażagħ jinsabu nkwetati li l-ambjent qiegħed jiġi maħnuq filwaqt li 68% jaħsbu li qed isir żvilupp eċċessiv ta' kostruzzjoni. Janice Ketkuti saħqet li għall-Partit Nazzjonalista l-iżvilupp huwa importanti,
iżda għandu jkun sostenibbli, ippjanat minn qabel ma joħnoqx l-ambjent ta' madwarna u jtejjeb il-kwalità ta' ħajja tal-individwu.